L-Organized Crime and Corruption Reporting Project jew OCCRP fil-qasir wieġeb għall-artiklu ta' One News li kwota minn rapporti oħra internazzjonali ta' sit Franċiż Mediapart li żvela kif l-hekk imsejjaħ proġett irċieva ma' $47 miljun mill-Gvern Amerikan mindu twaqqaf, waqt li mhux magħruf jekk l-istess OCCRP weġibx ukoll għall-artiklu ta' sit Franċiż jew rapporti f'sezzjonijiet oħrajn tal-midja, inkluż gazzetti lokali bħal Illum, il-Malta Today u t-Torċa li wkoll ikkritikaw il-proġett il-ġimgħa dan bat risposta bid-dritt lil dan l-istazzjon. Fost l-oħrajn jgħid li mhux dipendenti fuq il-Gvern Amerikan iżda minflok uża il-kliem count on, jiġifieri jistrieħ fuq il-finanzjament tiegħu. Dan jgħid flimkien ma' għaxieren ta' donaturi oħrajn inklużi aġenziji governattivi f'pajjiżi oħrajn u fondazzjonijiet privati. Ġiet miċħuta l-allegazzjoni li l-Gvern Amerikan jista' jiddetta l-kontenut tal-OCCRP kif qal is-sit Franċiż fejn jgħid lil One News li Mediapart seta' xtaq li jagħti impressjoni li kienet jiskopri xi ħaġa mentri kienu stess li ppubblika l-informazzjoni. Mediapart kien qajjem dubji kemm tal-finanzjamenti l-linja editorjali tal-OCCRP setet tassew kienet indipendenti. L-OCCRP wkoll wettqet investigazzjonijiet f'Malta permezz tat-Times u Sunday Times. L-OCCRP iżda qal li mhuwiex minnu li ma investigax azzjonijiet ħżiena tal-Gvern Amerikan anke jekk qed jiffinanzjah u bħal-eżempju semma rapporti dwar konsenji ta' biljuni ta' dollari farmi lejn is-Sirja koordinati mis-CIA, il-privatizzazzjoni ta' attakki bid-drones fil-Kenja jew kif l-industrija tal-kostruzzjoni fl-Istati Uniti tattira flus tal-korruzzjoni.